Inti sound healer, inti. U jien naħdem bis-sound, imma barra jgħidu sound healer. Jien ma neħħi li ħadd. Sara ħrasek, ġifieri 100%. X'tagħmel eżatt imma? L-aħjar kif nispjega. Meta tkun rieqed. Sawa, ġismek intalaq. Il-bank account ma jeżistix. Il-BMW tista' tinħaraq għax naf kif? Ommi missieri joħdok il-fantazija, l-achievements kollha, int minn int kollox ispiċċa. Ja, dawk jifqu. Jett xorta hemm il-ħajja d-dejja ġo fik, tantu hekk li jekk trid tqum tbul, taqbad u tqum tbul mingħajr m'hemm proċess ta' xejn. M'hemmx processing. Just you find yourself in the bathroom u tagħmel li għandek tagħmel. B'daw is-sounds tiġi hemm imma aware, imma konxju. Għax meta tkun qed m'intix konxju. Aha. Allura mbagħad f'dak l-ispazju jekk hemm emozzjonijiet li ilhom waħlin x'imkien ġo ġismek. Taf kif u qed jagħmlulek ħsara d-demonjata. Għax fl-axħar mill-axħar energy needs to move, jekk meta hemm blockage ta' enerġija, ovvjament hemm id-disease. Disease. Naf kif? Easy. U permess ta' sound dawn l-affarijiet jimxu. Bil-vibration. Bil-vibration. Interessanti. Ġifieri l-ewwel mbagħad tidħol fl-entitajiet u fl-ispirti u daw l-affarijiet ukoll, taf kif ġifieri hemm dik il-naħa. Ma tantx inħobb noqgħod nenfasizza fuq dik għax in-nies sibt mal-esperjenza indunajt li n-nies ma li semmilhom daw l-affarijiet dik jaħlu ma dik. U fil-verità dik mhijiex il-healing, dik mhijiex dik parti mill-lodda. Il-prinċipju li tiġi ġo spazju fejn inti żulm iż-żob ta' nofs. Assja. Get the fuck out of your own way and things will flow. U minn fej ġibda in-origin? Għax kien il-healing tiegħi. Assja. Jew għamilt 22 sena hook tal-alla, severe addiction, heroin, coke, kollox basta nitlaq minn hawn, ma rridx inkun jgħu. Xi ħaġa ġofija. Naħa l-oħra ħjar. In-naħa l-oħra reali iktar minn di babs. Distorbju. Ekk konna dak iż-żmien. Storbju. Illum mhix qed nara storbju. Imma anyway, biex ma nagħmilx. Mbagħad kien hemm mument fejn kont qed nittaqab ma' tifel tiegħi babs. Assja. Ġifieri, daqshekk kont jgħid ħażin. U ftit qabel kont diġà għamilt 6 xhur clean u 6 xhur clean fejn biddilt id-diski, l-ħabbieb, il-postijiet, kollox. Naf kif ħabat mal-esoterik, naf kif xina qabel kont dark għal-alla. Naf kif. Rajt id-dawl biex niftehmu. Mbagħad rġajt ir-relapsjajt u kien hemm mument fejn konna jiena tfajla tiegħi u t-tifel qegħdin nieħdu. U jisu xi ħadd daħħal idea eżatt minn hawn illum naf li hawnhekk għandna tlet portals. Daħħal idea u ħariġni. U qed nara kollox x'inhu jiġri. Bħal out of body experience. Out of body experience. U kienet overwhelming li ġifieri di kienet sekonda, ma dik is-sekonda għalija kienet eternità. Għax hemmhekk m'hemmx ħin, there's no time and space in there, it is what it is. Bekken, daqshekk droppjajt kollox, ċempilt l-oazi u qed lura nerġa' nidħol men. U kien divine timing għax dak kien żmien fejn kienu vera busy, detox centers u specialment l-oazi, u kollha kellhom sodda available għall-għada. U l-għada dħalt u daqshekk. Ġifieri, u kont naf minn dakinhar li mhix ħanerġa' misa. Interessanti, jessi. Ġifieri anke ġol programm kien jgħidulna qatt tgħid li m'intix ħanerġa' tieħu, kont ngħidlu Bobs, li mhux jien qed ngħidha, Kristu. Għalija Kristu ħareġni minn ġo taf kif? Ġifieri inti temmen fil-fidi ta' Kristu. Tipo. Għalija laqqasija fidi huwa fatt. Huwa fatt. Għax kelli l-esperjenza, ovvjament, naf kif?
Mhux biblikalment, Għax iktara. għax hemm differenza. Jiena li fidi fil-Bibja mhix fidi. Ħadd ma jaf minn kitbu. Fil-verità. Xorta nemmen li Alla server, l-infinit, whatever x'taħdem għalik. By design. By design, it speaks to us through constantly. Constantly. Jekk għalek il-sound healing, jekk twaqqaf l-istorbju li għaddejġa moħħok. Sawa? U l-identifikazzjoniet li għanna ma dak l-ostja storbju. Tinduna li l-ħin kollu, hemm communication system għaddejja.